Ovvjament hija rebħa sabiħa kif qal il-Prim Ministru l-indikazzjoni huma li hija l-ikbar rebħa mill-1947. Ifisser li ovvjament il-pajjiż qiegħed jgħabbi biżjed responsabilità lill-Partit Laburista, qed ittieħed iżjed responsabilità u iżjed xogħol x'jagħmel għaliex mhux biss fuq livell nazzjonali, manka fuq livell lokali, fuq livell Ewropew, jrid ikollu iżjed issa rappreżentanza. Naħseb ukoll li l-poplu fehem li l-Partit Laburista u l-Gvern jifhem il-bżonnijiet tiegħu li huwa viċin il-bżonnijiet tal-komunitajiet Maltin u Għawċin u barra minn hekk ovvjament qiegħed jara wkoll illi r-rappreżentanza tagħna fil-fora Ewropej kif huwa l-Parlament Ewropew jeħtieġu nies li għandhom il-Malta fl-interess tagħhom u mhux interessi oħrajn. U naħseb li għalhekk illi konkorrow in-nies u ivvutaw li kandidana għaliex jidhru li huma l-kandidati li jixtiequ jagħtu kontribut b'saħħtu ħafna u pożittiv fl-Ewropa dejjem fl-interess.